L-għodwa tajba. Illum, it-2 ta' Diċembru, il-Knisja Kattolika tiċċelebra s-solennità ta' tnissil bla teba ta' Omna Marija, nafuha wkoll bħala l-Festa tal-Kunċizzjoni. Id-domma ta' tnissil bla teba ta' Omna Marija, jiġifieri li Sittna Marija twildet mingħajr id-dnub oriġinali, ġiet definita mill-Papa Piju IX fl-1854. Għalina l-Maltin din il-festa hija għażiża ħafna u tiġi ċelebrata f'diversi knejjes bħala l-patruna ta' wħud mill-parroċċi u kappelli. Il-Kunċizzjoni hija wkoll il-patruna tal-Ordni Serafiku, jiġifieri ta' kull fera tal-Ordni Franġiskan madwar id-dinja. Jiċċelebra din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt Valletta l-Arċisqof flimkien mal-Kapitlu Metropolitan. Matul din il-quddiesa l-Arċisqof se jilqa' uffiċjalment 3 seminaristi bħala kandidati għall-Ordni Sagri.
Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Nilqgħu il-dawn kont se jgħidilkom żgħażagħ minnhom ormai adulti u rġiel li qed joffru d-disponibilità tagħhom biex ikomplu triq għas-saċerdozju. U l-Knisja tilqa l-iva tagħkom li llum jingħaqad mal-iva ta' Marija li qed niċċelebraw it-tnissil immakulat tagħha. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'tafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Fil-ori ta' smewwiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla bit-nissil bla teba tal-Verġni mqazza Marija, inti ħejjejta maraxir għal-ibnek. Nitolbuk biex kif ħarista minn kull teba ta' dnub. Waqt li qist minn qabel il-merti tal-mewt tal-istess ibnek. Ek ukoll tagħmel li bl-interċessjoni tagħha aħna wkoll naslu safja għandek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kiel mis-siġra, il-mulej sejjaħlu u qallu: "Fejn int?" U wieġbu: "Għax smajt ħossok fil-ġnien u billi jien arwien bżajt u staħbejt." U qallu: "Min qallek li jien tarwien? Jaqgħu kilt mis-siġra li jgħidlek ma tikolx minnha?" U wieġeb Adam: "Il-mara li tajtni miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kilt." U l-mulej Alla qal lill-mara: "X'inhu li għamilt?" U l-mara weġbitu: "Is-serb daħaq bija u kilt." U l-mulej Alla qal lis-serb: "Talli għamilt hekk int tkun l-iżjed misħud fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi kollha. Int timxi għal żaqek u tiekol it-trab għal ħajtek kollha. Innissel mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u bejn nisilha. U jaffiġlek rasek u int tattanlu għarqubu." U lil-martu Adam semmija Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibitlu rebħa l-leminija tijaw u drieħ imqaddes tijaw. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tijaw. Fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tijaw. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tijaw għal dar Izrael. Raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu l-Efesin. Ħuti, imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu, l-imliena b'kull xorta ta' barka spiritwali, fis-smawiet, fi Kristu. Ekk u għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu, skont ma oġob li rida tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija imliena fil-maħbub tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan infassal minn qabel, min mexxi kollox, skont il-fema tar-rieda tiegħu. Sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu, aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. L-Evanġelium għad-destiju fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galileja jisimha Nażaret. Anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha: Slima lik, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Għal dan il-kliem tħawdet u bdiet titħasseb bejna u bejn ruħha setet tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax, Marija, għax insibt grazzja quddiem Alla. Ara, inset nissel fi ħdanek u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. U l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakob għal dejjem. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Weġiba l-Anġlu qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U ara, il-qariba tiegħek Elisabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana. U dan huwa sitt xahar għaliha li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn ħdejha. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, hemm kelma għażiża li ma nisemgħuhiex darba biss, imma almenu darbtej. L-Anġlu Gabriel ismu jifisser il-qawwa ta' Alla, iżur lil xebba irżina, sempliċi u umli, ġo belt moħbija, anzi ta' fama ma tantx tajba, Nażaret. U jselmilha u jgħidilha: Slima lik, mimlija bil-grazzja. Jagħtiha isem ġdid. Hi kien jisimha Marija. Għal oħt Mosè l-isem Marjam ifisser qatra fl-oċean jew inkella kewkba tal-baħar. Imma hu jagħtiha isem ġdid, mimlija bil-grazzja. U jinsisti magħha: Int sibt grazzja quddiem Alla. Int sibt grazzja. Xi tfisser din il-grazzja? Il-milja tal-imħabba ta' Alla. U nistgħu ngħidu li fil-festa li qed niċċelebraw illum it-tnissil ta' din ix-xebba Marija minn omma u missiera Anna u Ġwakin huwa prova li l-imħabba ta' Alla mhijiex limitata miż-żmien. Meta Alla fil-mħabba tiegħu u fil-grazzja tiegħu jaħfrilna dnubietna ikun qed jidħol fil-passat tagħna u jsalvah. Fil-każ ta' ommu, l-imħabba u s-salvazzjoni tiegħu
rat minn qabel il-merti tal-mewt u l-qawmien ta' bina u permezz ta' dik il-qawwa kbira ta' mħabba ta' bina li tana ħajtu saħ l-aħħar qatra ta' demmu lill-ommu ħarisa lilna jeħlisna minn dnubietna lill-ommu ħarisa mid-dnub. U kif jgħidilna l-Apostlu Missina San Pawl, is-sejħa tagħha ssir is-sejħa ta' kull wieħed u waħda minna. Għax li hija bla teba qudiemu fl-imħabba. Tkun sinjal għalina biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Aħna wkoll nistgħu ngħixu bla teba jekk kontinwament inħarsu lejn il-grazzja lejn l-imħabba ta' Alla bħala ssies tal-vokazzjoni u tal-ħajja tagħna. Eżis intom u tajdu iva għal din il-proposta li tkomplu fil-mixja għas-saċerdozju. Itolbu l-intercessjoni ta' Marija biex l-iva tagħha tkun eżempju għalikom tul ħajjitkom kollha. Qisu li tkunu safja fl-imħabba. Dak kollu tagħmlu ħdejjem bimħabba. Bimħabba ta' għotja. Bimħabba diżinteressata. Aħna llum nifirħu bit-tnessil ta' Ġesu, nifirħu bil-qawwa tal-ħnina tiegħu, istess tgħid il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien. Għax il-konċipiment immakolat tal-om, it-tnissil tagħha bla teba, hija l-ħnina tiegħu li tinfirex f'kull żmien. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tagħha biex kull wieħed waħda minna, kulħadd skont il-vokazzjoni tiegħu jew tagħha ngħixu bla teba fl-imħabba. Iqumu bil-wifqa dawk li jixtiequ jkunu milquwa bħala kandidati għall-ordni sagri. Daniela Bela mill-parroċċa ta' Sittna Marija Mtella fis-Sema Ħaddingli. Hawnien. Marvik Mallija mill-parroċċa ta' Sittna Marija Mtella fis-Sema l-Imqabba. Hawnien. Luke Vella mill-parroċċa tal-Madonna tal-Grazzja Ħażabbar. Hawnien. Eżisu li jedi r-rajja u li malmin li ħadu ħsieb il-formazzjoni tagħkom u daw kollha li qalu li jafukom taw xira tajba fuqkom. U aħna nilqoha bil-fiduċja kollha. La darba weġibtu għas-sejħa tal-mulej, tridu tkomplu titħejjew b'mod li turu li intom tajba biex meta jasal il-waqt tilqgħu il-Ministeru fil-Knisja permezz tal-Ordni Sagri. Tridu tiffurmaw irwieħkom b'mod li tkunu tistgħu taqdu bil-fedeltà kollha lil Kristu l-Mulej u lill-ġisem tiegħu li l-Knisja. Il-Knisja tilqa' bil-ferħ dan il-proponiment tagħkom. Alla li beda din l-opra tajba fikom iwassalha għat-tmiem. Ħuti eżis fiċ-ċokontana li tolbu l-mulej Alla tagħna biex sawwab il-barka u l-grazzja tiegħu
fuq dawn il-qaddejja li jridu jagħtu ruħhom għal-qadi tal-Knisja. Għamel mulej li dawn ħutna jingħaqdu aktar bisħieħ ma' Kristu u bħila kbira jkunu xhieda tiegħu fost il-bnedmin kollha. Nitolbu. Għatihom ħerqa kbira ħtiġijiet tal-bnedmin u għamel li jagħtu widen għal-leħen tal-Ispirtu Santu. Nitolbu. Għamilhom ministri tal-Knisja tiegħek biex bil-kelma u bl-eżempju iwettqu lil ħuthom fil-fidi u jiġbruhom biex jissieħbu fl-Ewkaristija. Nitolbu. Jibgħat ħafna ħaddiema fil-ħsat tiegħek u għamel li l-Ispirtu Qaddis tiegħek jimlihom bid-doni tiegħu. Nitolbu. Wassal għall-milja tal-paċi u l-ġustizzja lill-bnedmin kollha tad-dinja. Nitolbu. Sieħeb fil-passjoni ta' Kristu lil ħutna li nsabu mġarbin mill-lemm u mill-mart biex jiksbu ħelsien u fejqan. Nitolbu. Ilqamu lej dan it-talb tagħna u fit-tiba tiegħek birek lil dawn uliedek li jixtiequ jikkonsagraw ruhom għall-Ministeru Mqaddes biex jaqdu lilek u lill-poplu tiegħek ħalli jibqgħu sħaħ fis-sejħa tagħhom. Jingħaqdu bl-imħabba mill-qalb ma' Kristu Saċerdot u jseħħilhom jirċievu kif jixraq l-uffiċċju apostoliku bi Kristu Sidna. Nagħtuhom ċabċipa kbira. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mrej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa' fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Tifħir glorja ta' ismu, għal-ħġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Il-qamu lej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fis-solennità tat-tnissil bla teba tal-Verġni Mqazza Marija biex kif lila tajt tal-grazzja minn qabel u ħarista minn kull teba ta' dnub hekk ukoll lilna bit-talb tagħha teħlisna minn kull ħtija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int ħarist lill-Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel u żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. U bekk ħejjejta bħala xierqa libnek u fiha wrejt il-bidu tal-Knisja l-arusa tiegħu kollha sbuħija bla ebda tikmixa jew teba. Hi bħala l-Verġni l-aktar safja kellha ġib fid-dinja lil libnek il-ħaruf bla teba li jħassar ħtijietna. U int ħtarta fost kulħadd biex tkun għall-poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u nkantawlek. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qassam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawr tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' tissaqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Nitolbu. Għamil mulej Alla tagħna li tqarbina qaddisa li għamilna tfejjaq fina il-ġrieħi ta' dik il-ħtija li minna b'mod tal-għaġeb ħlist lill-Verġni Mqadsa Marija fit-tnissil tagħha bi Kristu Sidna. Fil-waqt li nawguraw lil dawn is-seminaristi li llum ġew milquha b'mod uffiċjali bħala kandidati għas-saċerdozju, nitolbu flimkien għal vokazzjonijiet għas-saċerdozju. Il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Jiberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-Konkatedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt Valletta, fejn l-Arċisqof laqa uffiċjalment 3 seminaristi bħala kandidati għall-Ordni Sagri. Nitolbukom iżommu lil dawn is-seminaristi fit-talb tagħkom u tkomplu titolbu għal aktar vokazzjonijiet fid-dinja. O Marija, li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlalna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. Amen. Nixtiequlkom ilkoll il-festa tajba u l-jum mimli barka u ġid mill-mulej.